Bix-xogħol fuq baċir numru 1 f'Wormla fi stadju avvanzat, tant li 50 xhur mistenni jibda jilqa' l-istudenti, l-iżviluppaturi tal-Università Amerikana f'Malta għandhom il-pjanijiet lesti biex jibdew ix-xogħol fuq il-kampus li se jibnu fiż-Żonqor f'Witzilajn. Dwar dan hemm applikazzjoni quddiem l-awtorità tal-ippjanar. Oriġinarjament, iż-Żonqor kien is-sit ewlieni ta' din l-Università b'investiment barrani. Iżda minħabba li kien se jinvolvi medda kbira ta' art ODZ, il-Gvern ħad deċiżjoni li jasal fi ftehim u li UM issir f'żewġ bnadi. It-tnejn fin-nofsinhar tal-pajjiż bilan li din iż-żona wkoll tgawdi mill-investiment barrani. L-ewwel parti tal-applikazzjoni titlob li jaqa' l-kumpless fejn hemm il-pixxina bilan li jibda x-xogħol. Il-pjani tal-Università Amerikana għaż-Żonqor jitolbu għal kmamar tal-istudji, binja tal-amministrazzjoni, il-fakultajiet tal-arti u x-xjenza, skola tal-inġinerija, skola ta' teknoloġija tal-informatika u auditorium. F'din l-akwata se ssir ukoll faċilità sportiva li se tinbena fuq parkeġġ. L-Università Amerikana ta' Malta li qed issir b'investiment miljonarju u għar li ħejjiet programmi mesperti mid-DePaul University tal-Istati Uniti kisbet il-liċenzja wara proċess rigorus mill-Kunsill Nazzjonali għall-Edukazzjoni Għolja. Meta l-proġett ikun qed jaħdem mod sieħ, mistennija jiġu lejn Malta mal-4,000 student u miljuni ta' euro jkunu ġenerati fl-ekonomija kull sena. Dan fil-waqt li se jinħolqu mijiet ta' impjiegi f'żoni li fl-imoddi ftit li xejn kienu jintgħażlu għal proġetti ta' dan it-tip.